Now, basically, I watched this old movie called 35 artist b'xogħlijiet oriġinali, 13 l-attività fuq sena. Festival li iktar ma jmur iktar qed jikber. Festival li huwa l-frott ta' xogħol li jsir b'dedikazzjoni kbira minn artisti lokali li jiffurmaw parti minn ż- żigużajg, programm immirat lejn tfal sa 10 snin. Din is-sena se tkun it-tieni darba li ż- żigużajg se jkun mifrux matul is-sena kollha u għandu lan li joffri divertiment u edukazzjoni permezz ta' produzzjonijiet speċjalizzati għat-tfal. Net News kellem maċ-chairman ta' ż- żigużajg Rupert Ċevaj fejn spjegan iktar dwar l-importanza ta' festivals ta' dan it-tip kemm għat-tfal kif ukoll għall-artisti lokali. Ħares lejn żewġ aspetti fis-settur. Wieħed huwa l-iżvilupp ta' udjenzi żgħar li jiġu esposti għas-settur kulturali b'mod l-iktar wiesa' minn kull forma ta' proġett artistiku għandek udjenzi żgħar li huma bażikament l-udjenza tal-futur. U xi wħud minnhom anka jiżviluppalhom l-interess fis-settur u jibqgħu jiżviluppaw jsiru artisti. L-oħra l-importanza ta' ż- żigużajg f'dal aħħar 10 snin li jsir. Rajna li bis-saħħa ta' proġett bħal ż- żigużajg żviluppa settur li qed jimpjega numru ta' artisti speċjalizzati fil-qasam ta' tfal. Din it-tip ta' arti li joffri ż- żigużajg huwa ntiż biex jgħin fl-iżvilupp ta' tfal li filwaqt li jkunu esposti għall-arti jitgħallmu wkoll japprezzaw id-dedikazzjoni tal-artisti filwaqt li jkunu qed jitgħallmu dwar xjenza u storja fost suġġetti oħra. Id-direttur artistiku ta' ż- żigużajg Daniela Zoppardi spjegalna xi jfisser dan il-festival għall-artisti lokali. Ovvjament fl-aħħar mill-aħħar aħna hawnhekk qed ngħinu wkoll fil-formazzjoni ta' tfal tagħna u bl-arti u bl-immaġinazzjoni kreattività tal-artisti naħdmu magħhom. Qed nagħtu wkoll l-opportunità biex suġġetti li xi kultant ma jkunux daqstant kreattivi potenzjalment jew divertenti għat-tfal. Bl-arti intuhom dinamika kemm xejn differenti interattiva u t-tfal tagħna ikunu ta' bilħaq ambaxxaturi tal-art u l-kreattività. Il-festival li ilu jsir għal dan l-aħħar snin ukoll kien affettwat mill-pandemija. Iżda b'ħidma u entużjażmu l-artisti xorta waħda rnexxielhom jilħqu bejn 13 u 14,000 ruħ permezz tal-midja soċjali fit-tmiem l-istaġun li għadda.